Is-16 ta' Lulju huwa proprju il-Jum Nazzjonali ta' Malta fil-Milan Expo. Il-jum beda bit-tluħ tal-bandiera Maltija fid-daħla prinċipali, ġesti li mhux biss emozzjona l-Maltin preżenti fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat iżda anke kien ta' sinjal għall eluf ta' viżitaturi li proprju f'dan il-jum setaw iduqu ftit mill-kultura Maltija. Il-Prim Ministru saħaq li d-delegazzjoni Maltija f'Milan kellha lan li tiċċelebra l-abilità ta' pajjiżna li f'kull ċirkostanza li sab ma' wiċċu baqgħaddej b'determinazzjoni. Tant li f'bosta oqsma illum Malta saret fost l-aqwa pajjiżi fil-Mediterran u fl-Ewropa. Għandna il-post li huwa post importanti u prominenti f'din il-ċelebrazzjoni dinjija fejn aħna nafu li aħna l-isar pajjiż tal-Unjoni Ewropea, nafu wkoll li aħna l-iktar pajjiż fil-ekonomija qed tikber imma fl-Ewropa post l-iktar. U għalhekk qegħdin hawnhekk biex nuru l-prodott tagħna mhux biss bl-ammonti qed jgħidu l-impressjonanti ta' nies li qegħdin jiġu hawnhekk fil-padiljun tagħna ta' kuljum. Ma wkoll imbagħad bil-kuntatti l-oħra li jinħolqu. Joseph Muscat qal kif minkejja li s-suċċess ta' pajjiżna kien ta' sorpriża għal ħafna pajjiżi u għall-Kummissjoni Ewropea ma kienx ta' sorpriża għall-Gvern Malti. Dan għax ħadem għatieħu għalkemm determinat qatt ma prova jagħmel dak li ma jiflaħx għalih. Riċentament ir-riżultati wrew tkabbir ekonomiku u rata ta' ħolqien ta' impjiegi ferm ikbar minn ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. F'avveniment maħsub biex jippromovi lil Malta, l-Prim Ministru tkellem ukoll fuq l-oqsma tat-turiżmu u s-servizzi finanzjarji. Għalkemm ma naqsitx referenza lejn it-traġedja tal-immigrazzjoni u anke hawn il-Prim Ministru seta' jitkellem dwar ir-rwol ċentrali ta' Malta fid-dawn li pajjiżna se jilqa' summit tal-pajjiżi Ewropej u Afrikani. Intant il-Padiljun Malti f'Milan huwa ispirat mill-Lasel Malti, prodott li huwa simbolu ta' sostenibilità kif mitlub mit-tema tal-Expo u li għandu rabta ma' pajjiżna li tmur lura s-sekli. L-istruttura tal-Padiljun neħa forma ta' xeda tan-naħla qed ħalli impressjoni tajba fuq il-viżitaturi. Għal-Jum Nazzjonali ta' Malta tellaw diversi attivitajiet mill-Maltin, fosthom tisjir ta' ikel tipiku Malti, kunċerti ta' mużika folkloristika u kontemporanja mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta u kunċerti oħra ta' mużika brijuża Maltija mill-Big Band Brothers.